Raġel ta' 34 sena minn Għajn Silem jinsab fil-periklu tal-mewt wara li flimkien ma' raġel ieħor indarab meta żviluppaw nirien fil-marina tal-port tal-imġar Għawdxi. Aparti r-raġel Għawdxi kien hemm żagħżugħ ta' 29 sena mill-Mellieħa li weġġa gravi u sofra ħruq estensiv. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li r-raġel minn Għajn Silem qed jingħata l-kura fl-ITU. Mhux magħruf minn xiex u kif beda n-nar il qeret numru ta' jottijiet fil-port ta' Żewwieqa faċċata tal-mol tal-Għawdxi Channel. Il-każ seħħ ħabta ta' 3:30 tal-ġimgħa filgħodu bl-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili jissejħu mill-ewwel fil-post biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. In-nar tant kien qawwi li dam numru ta' sigħat biex ġie kkontrollat u kellhom jissejħu anke xi units tas-CPD minn Malta. Il-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana ħattret diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija tad-Distrett dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Net News informat li n-nirien erdu b'kollox 4 dgħajjes li kienu sorġuti fil-marina tal-imġar.